Kien privileġġ għalija li l-kap tal-partit kien aċċettani bħala kandidat ta' dan il-partit. Kien privileġġ li jiena dħalt għand tant nies u smajt lil daw in-nies, però llum ovvjament privileġġ ħafna akbar li ħankun qed nirrappreżenta lil daw in-nies fisem il-Partit Nazzjonalista. Ir-riżultat tal-elezzjoni tal-ġimgħa li għaddiet u b'umiltà rridu naċċettaw ir-riżultat. Però rridu nxamru l-kbiem u għada nibdaw naħdmu għall-elezzjoni li ġejja. Jien nixtieq nieħu l-opportunità nirringrazzja lill-kostituenti kollha tal-5 distrett u nwedhom li kif dejjem sabuni tul dawn il-5 snin se jibqgħu jsabuni anke minn għada stess. Sodisfazzjon kbira għaliex wara numru ta' xhur ħidma tiltaqa' man-nies, tisma' lin-nies, twassal il-messaġġi u tieħu l-azzjoni fil-limitazzjoni li tkun tista' tagħmel bħala kandidat. Għandi sodisfazzjon kbira li ġejt elett f'din l-ewwel darba li kontestajt tal-elezzjoni ġenerali. Nixtieq nesprimi s-sodisfazzjon u l-apprezzament kbir għal kwantità kbira ta' nies li esprimew il-fiduċja tagħhom fija wara li ġejt elett minn żewġ distretti b'numru kbir ta' voti. Jiena nħossni gburi u ser naħdem ħafna biex din il-fiduċja inrodda lura. Issa huwa żmien illi nibdew naħdmu sabiex il-Partit Nazzjonalista jirrifletti fuq dak li ġara imma jħares il-qudiem u jħares lejn il-futur. Jiena lest illi nkompli nkun parti minn dan it-tim ta' dan il-partit kbir, b'istorja kbira, passat daqshekk glorjuż u m'għandix dubju b'futur sabiħ. Privileġġ għalija li għal 5 snin ġejjin tul din leġislatura se nkun qed nirrappreżenta lill-kostituenti ta' 12 distrett. Ovvjament kien suċċess personali ta' sodisfazzjon, però ovvjament issa nifurmaw parti minn tim li rridu naħdmu għal 5 snin ġejjin.